Issa l-oħra ġie reġistrat numru rekord ta' passiġġieri li żaru l-pajjiżna permezz tal-cruise liners fejn saħansitra qabżu in-numru tal-2019 qabel il-pandemija. Dan tħabbar waqt żjara li għamlu fil-Vallett ta' Cruiseport id-Deputat Prim Ministru Ian Borg u l-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet. Fl-2024 ġie reġistrat moviment ta' aktar minn 940,000 passiġġier, dan ifisser żieda ta' 4% meta mqabbel ma' 5 snin qabel. Fl-aħħar 12 xahar il-Port il-Kbir irċieva 357 sejħa minn cruise liners. Din l-industrija hi kontributur ewlieni għal divers setturi tal-ekonomija lokali fejn stmat li dawn il-vapuri tal-passiġġieri jitlu fil-Port il-Kbir jikkontribwixxu għal madwar 88 miljun euro kull sena fl-ekonomija ta' pajjiżna, bi 38 miljun euro f'infiq mill-passiġġieri meta jkunu hawn u 50 miljun euro oħra mill-kumpaniji tal-vapuri. Il-kap eżekuttiv tal-Vallett ta' Cruiseport Stephen Xwiereb tkellem dwar ir-riżultat rekord li kiseb dan is-settur. Min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru Borg spjega li l-Gvern hu determinat li jkompli appoġġja lil dan is-settur f'waqt li jtejjeb l-esperjenza l-passiġġieri tal-cruises u waqt iż-żjara qasira tagħhom fil-Gżejjer Maltin. Illi kellna rekord ta' nies illi żaruna iżda wkoll hemm numri pożittivi ħafna ta' dawk illi jerġgħu jżuru l-pajjiżna mbagħad bħala turisti. U dan huwa naħseb jiena l-iżjed punt importanti li lin minn dak li ħallu dirett fl-ekonomija tagħna. Il-Ministru Bonnet faħħar l-investiment riċenti li twassal għal operat aktar sostenibbli permezz tas-sistema tax-shore-to-ship. F'dan il-proġett mistenni li naqqas it-tniġġis b'90% sal-2030. Warajna għandna x-xatta Pinto, l-estensjoni ta' Pinto numru 4 u 5 għaddejja qegħdin naraw li jkollna moll mill-aħjar biex kun jistgħu jorbtu cruise liners anka differenti u nkomplu anka blaskaris biex inkomplu ix-xatt tal-Belt u tal-Marsa inġibu ideali għall-isbaħ entratura li hawn fl-Ewropa li huwa l-Port il-Kbir.